Nilqa l-segwaċi tal-Kamra Sportiva, nilqakom għall-analiżi jew aħjar kemmtejn fil-qosor dwar il-logħba tal-bieraħ bejn Ajax versus Liverpool. Prestazzjoni ħafna aħjar minn kontra Nottingham Forest. Kontra Nottingham Forest kellna prestazzjoni kemm xejn diżappuntanti, però il-Liverpool irrispondew bl-aħjar mod possibbli għal rebħa ferm importanti, ferm bi prestazzjoni sabiħa kif nistgħu nara kif rajna l-bieraħ u kif ukoll importantissima biex il-Liverpool issa nistgħu ngħidu għaddew għall-aħħar 16 taċ-Champions League. Ma kienet logħba xejn faċli, kienet logħba anzi diffiċli ħafna fis-sens li l-Ajax ma ħarġux relax kontrina imma bil-fors rridu jerbħu logħba biex ikunu wkoll jibqgħu bit-tama li jgħaddu għall-aħħar 16. Imma l-Liverpool marru wkoll b'determinazzjoni kif rajna, marru wkoll waħda mill-aqwa prestazzjonijiet li rajna tal-istaġun fiċ-Champions League biex jgħaddu għall-aħħar 16. Is-sitt sena konsekuttiva taħt Jurgen Klopp lil Liverpool irnexxielhom jgħaddu għall-aħħar 16 taċ-Champions League. Il-bieraħ rajna il-Liverpool jagħmlu debut bil-ger, it-third ger tal-Liverpool kontra l-Ajax. Ger sabiħ ħafna, ger aqwa u sbaħ mill-tieni away kit mill-away kit tal-Liverpool, l-abjad għandna memorji korroħ tiegħu l-ewwel telfa li kellna kontra l-United u kontra Napoli, kontra l-Arsenal u l-weekend l-adra kontra Nottingham ġew kollha bil-ger l-abjad. Allura jiena nissuġġerixxi li t-tim tal-Liverpool dakar muħlem terġgħux tilbsuh u hekk tilagħbu away u ma jkollkomx option tilagħbu bil-ger l-aħmar ilagħbu bit-third kit. Ger sabiħ ħafna għalija u ġobni ħafna, forsi kien hemm ukoll minn maqdrux u kanġi u kulur kanġi fl-aħdar, imma għalija huwa wieħed mill-isbaħ gerijiet li kellna tal-ewwel min-naħa tan-Nike kemm ilhom li ħadu l-isponsor huma. Kif ukoll qedtilkom kull logħba ħanibda nagħmel backdrop differenti. Illum għandna dal-backdrop wieħed mill-aqwa mumenti li kellna l-bieraħ tal-Liverpool bil-gowl ta' Mohamed Salah. Ritratt ta' ħafna kliem, ritratt fejn jgħidlek li Mohamed Salah u l-Liverpool huma priceless u dik is-supporters għandna ndaħluha f'moħħna li l-klabb tagħna huwa priceless. Għandna kull dritt nikkritikaw performances ħżiena, però dil-ġimgħa bqajt naqa' mhux disappuntat ta' mbellaħ kif ċertu supporters bew jgħidu li Jurgen Klopp qed jitlef apposta biex wara il-World Cup ikun jista' jiffoka biex jieħu x-xogħol il-main job ta' coach tan-Nazzjonal tal-Ġermanja. Jien jiddispjaċini ma nafx minn fejn toħorġu bihom. Jurgen Klopp ovvjament u l-iskwadra tal-Liverpool għandhom problemi li qed narawhom fuq il-pitch, imma daw il-problemi kollha ġew mill-injuries. U ma noħdux bi kbira li sa dolodu għadni ma smajt xejn. Jordan Henderson nerġgħu narawh on the sidelines. Għax u reġa' weġġa' il-bieraħ kellna mumenti kraħ fejn Jordan Henderson weġġa' ma nafux hekk lil koppa eżatt, però hemm ċans li ħajamel jerġa' xi żmien barra. Daw il-mumenti jitfgħuna aktar lura lilna bħala klabb. Jordan Henderson jaqla l-kritika però rrisponda l-bieraħ bl-aħjar mod possibbli fejn ta' assist sabiħ immens lil Mohamed Salah li għalija kien man of the match il-bieraħ Mohamed Salah fejn Mohamed Salah iffinixxa il-ballun li qasamlu Jordan Henderson b'gowl mill-isbaħ. Mohamed Salah huwa importanti ngħidu wkoll li għalkemm għal ċertu supporters Mohamed Salah spiċċa ma nafx minn fejn jiġu dawn l-affarijiet għax Mohamed Salah forsi jekk ma bedix il-bidu tal-istaġun b'ħafna goals xorta waħda kienet jagħmel xogħol importanti fil-ground fej beda jgħin it-tim tiegħu kemm jista' jkun.
Mohammed Salah, biex inkompli ngħidilkom għalkemm għal ċertu supporters spiċċa qiegħed top joint scorer ta' Champions League ma' Kylian Mbappé. Jiena lija Mohammed Salah qed jerġa' jieħu l-forma aħjar milli kellu fil-bidu tal-istaġun. Mohammed Salah huwa plejer importanti ħafna. Jiena ma jiddispjaċinix li ġedder il-kuntratt. Ħafna mis-supporters u ħafna minn ġurnalisti oħra u bloggers qed jgħidu li l-paga ta' Mohammed Salah jista' jkun affettwat it-tim. Fuq hekk m'iniex ħan ikkummenta x'jiena m'iniex ġomoħ il-plejers tat-tim. Jista' jkun il-każ iwa, imma ejja ngħidwa kif inhi, meta konna bdejna nwaħħlu f'FSG għaliex m'offrewx il-Mohammed Salah kuntratt. Aħna konna, issa x'ġedd il-kuntratt ħanparlaw ukoll. Huwa importanti li s-supporters ukoll tal-Liverpool għandhom bżonn ikollhom aktar fiduċja fit-tim. Is-sena l-oħra u snin ta' qabel kellna eżempju kien hemm wieħed mill-istaġuni kellna żvantaġġ ta' 14 punt gap minn mal-leaders. Ġibniha dik u ġġiedna l-lik is-sena l-oħra ma ħadniex lik vera. Imma ma jkollniex naqtaw il-fiduċja. Wara kull prestazzjoni ħażina nibqa' skantat speċjalment fil-grupp li namministra jien dik Opajt Crypt. Jibdaw jinfaqgħu u kulħadd jikkummenta jmaqdar. Eżempju wara t-telfa ta' Nottingham u għandhom raġun jikkritikaw, kritika konstruttiva hija aċċettata. Però mbagħad wara prestazzjoni tajba daw in-nies li jikkritikaw jitfgħu fuq il-walls u l-post tagħhom insomma whatever. Ma jikkummentawx wara rebħa tal-bieraħ. Hija kultant aħna li nżommu supporters tal-Liverpool nikkummentaw biss fil-ħażin. Konna hemm f'mumenti ħżiena tal-klabb. Ma nkunux hemm li huma kienu mumenti ħżin aktar millum il-ġurnata, ma nkunux hemm issa. Il-bieraħ kienet prestazzjoni tajba. Prestazzjoni li forsi fl-ewwel nofsija konna aktar reqdin li kieku l-Ajax sabu gol fil-bidu jaf ir-riżultat kien ikun differenti mhux qed ngħidilkom ma kienux jerbħu jew ma kienux iġibu d-draw biex jgħaddu, però l-bieraħ il-Liverpool fl-ewwel ħaf iddefendew mhux ħażin, kien hemm mumenti li l-Ajax irdu ngħidu kollox kienu unlucky, kien hemm mumenti fej forsi setgħu kienu aktar attenti, però fl-aħħar kwarta tal-ewwel ħaf bdejna naraw bidla fil-prestazzjoni tal-Liverpool għall-aħjar. Fl-ewwel ħaf rajna dak l-assist kif għad tkellimt qabel ta' Jordan Henderson, dak l-assist li jfakkarni fis-sena l-oħra fl-istaġun fejn l-assist kien simili ħafna meta Jordan Henderson qassam lil Mo Salah fil-logħba ta' kontra Manchester United. U mbagħad ftit wara konna kemm xejn sfortunati fejn Darwin Núñez ifalli ballun bassi sabiħ minn għalijek minn is-sejjer żball. Ta' Trent, minn is-sejjer żball ta' Trent, minn ċert 100%, insejt. Taħbatlu l-asta ballun faċli li seta' kien hemm. Imma kien għallaki, hemm il-lasta għalhekk hija parti mill-logħba. Xejn falla l-ballun fil-halftime, il-kummenti tas-supporters fuq Darwin Núñez ġibnaw irrisponda fin-tieni ħaf b'daqqa ta' ras sabiħa u hemmhekk naraw li Darwin Núñez jiskorja goals impossibbli imma goals faċli ma jagħmilhomx. L-importanti li l-bieraħ Darwin Núñez mela l-vojt tal-Luis Diaz u Diogo Jota. Ferm importanti, Darwin Núñez huwa plejer potenzjal kbir u l-qudiem ħattuni raġun għax ħanaw li Darwin Núñez ħajkun l-iktar wieħed mill-plejers diffiċli għall-avversarji tagħna. Darwin Núñez postu qatt jieħdu u jkun li jibda mal-ewwel 11. Il-bieraħ rajna wkoll fit-tieni ħaf wara li skorjajna it-tielet gowl ta' Harvey Elliott li kien gowl sabiħ immens, kuntent tal Harvey Elliott li qed jibblendja ħafna mat-tim u qiegħed ikun hemm mat-tim fej hu mutur f'nofs il-ground u qed jaqqad in-nofs ma' quddiem wieħed mill-iktar plejers enerġetiċi l għandna. Harvey Elliott ukoll qed ikollu prestazzjonijiet kbar u qatt narawh titolar ukoll fit-tim tagħna. Biex ma nkomplix intawwal il-kummenti tiegħi, Harvey Elliott kien it-tielet scorer fl-scoring sheet il-bieraħ, gowl importanti li kompli jsammar l-Ajax,
Mbagħad rajna substitutions oħra fejn ġew introdotti fil-skwadra Curtis Jones li ma tantx kellu logħba tajba ma' Nottingham Forest, imma kif qedtilkom fl-analiżi fil-campaign tiegħi tal-logħba ta' qabel, Curtis Jones huwa plejer li ddaħlu bħala substitute biex iżomm il-ballun. Rajna wkoll il-Bajetic li huwa defensive midfielder ta' eta żgħira li wkoll kellu prestazzjoni mhux daqshekk ħażina, plejer li għadu jibda, plejer li missieru kien jagħmel il-futbol flimkien ma' missier Thiago Alcantara u llum il-ġurnata Thiago Alcantara u Bajetic qed jilagħbu flimkien ukoll mal-iskwadra tal-Liverpool. Ellison il-bieraħ kellu clean sheet oħra. Il-bieraħ rajna kemm xejn prestazzjoni aħjar fuq in-naħa tar-right back minn Trent Alexander-Arnold. Fit-tieni ħaf ukoll bħala fullback daħal Kostas Tsimikas, Harvey li ġi substitute minflok daħal minfloku Fabio Carvalho, hemmhekk stajna nbidlu naqqa substitutions. Jurgen Klopp għalija wara t-tieni goal, wara t-tielet goal kellu deċiżjonijiet importanti x'jagħmel u huwa għamel sewleq għal Darwin Nunes, għamel sewleq għal Harvey Elliott. Bobby Firmino wkoll il-bieraħ kellu logħba mhux daqshekk ħażina, nirridu niftakru l-bieraħ li Liverpool ma kellhomx strikers fuq il-bankina kemm Fabio Carvalho forsi jista' jilgħab dik il-logħba, jiddependi x'tip ta' logħba tkun l-avversarju x'logħba jkun qed jilagħbu kontrina wkoll. Għalija fin-nuqqas tal-injuries li għandna il-bieraħ kellna logħba tajba, logħba li mnallar baħni għall-bieraħ għax ma kienx ideali nilħallu sal-aħħar lil-Liverpool. Kienu ħajamlu minn kollox biex rridu jagħmlu minn kollox biex jirbħu Napoli, allura naħħejna dak l-istress issa riżultat u li jkun man Napoli l-aqwa li ngħaddu mhux qed ngħid li ma nixtieqx li Liverpool jieħdu l-ewwel grupp, ma nixtieqx li Liverpool mhux qed ngħid li ma jixtieq Liverpool ma jixtieqx jieħdu l-ewwel grupp, però ma nixtieqx ukoll li Liverpool isofru aktar injuries u ma nixtieqx ovvjament li Liverpool li imorru kontra Napoli u jaqlaw dima wkoll. Napoli qed jagħmlu lob sabiħ ħafna fl-Ewropa u jiena għalija u ħajkun wieħed mill-iktar timijiet li jaf jagħtina sorpriża dis-sena. Għadu stadju kmieni biex ngħidu minn ħejħu Champions League. Ma ninsewx li jaf ikonna l-intervall tal-World Cup li jaffettwa il-klabs fit-tieni parti tal-istaġun. Issa għall-aħħar 16 ġejjin fi frar u sa dakinhar jaf l-affarijiet jinbidlu u hopefully ikonna team fit available aħjar minn daw l-aħħar ftit logħbiet. Il-logħba li jmiss hija dal-weekend kontra l-Leeds, nittama lil Liverpool imorru prestazzjoni fej nġbru 3 punti u nħallu warajna dik il-prestazzjoni kera li kellna kontra Nottingham Forest. Jiena ħanalaq billi ngħid jien happy li Liverpool ħajkomplu l-iskwad ħajkomplu l-vjaġġ tagħhom fiċ-Champions League, ħolma għal ħafna klabs li dis-sena ma rnexxilhomx jidħlu f'dan il-vjaġġ taċ-Champions League u jew ma rnexxilhomx ikomplu dan il-vjaġġ taċ-Champions League. Jiena għalija l-bieraħ man of the match kien Mohamed Salah u kif ukoll kienet logħba sabiħa fil-ground ta' Johan Cruyff Arena. Jiena l-segwaċi tal-Kamra Sportiva u l-segwaċi tal-Liverpool ngħidulhom li ħanintaqa' magħhom il-weekend li ġej. Sa dik il-ġurnata, you never walk alone and let's keep going. Come on, you piss boiling Reds.